Saru bosta passi pożittivi fit-tiġdid tas-servizz pubbliku iżda triq biex bil-mod il-mod tinbidel il-mentalità fil-pubbliku u l-ħaddiema hija twila. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-konferenza annwali tas-servizz pubbliku. Il-Prim Ministru saħaq fuq 4 punti li s-servizz pubbliku għandu jimplementa sabiex dan jisaħħaħ aktar. Fosthom il-bżonn li ċ-ċivil jieħu aktar sens ta' tmexxija. Il-Prim Ministru spjega li ħaddiem għandu jieħu deċiżjoni hekk kif tasal problema qudiemu u mhux ifarfara fuq ħaddieħor. Huwa qal li s-sistema preżenti bħalissa tikkritika min jieħu deċiżjonijiet ħżiena imma ma tippremjax meta s-sitwazzjoni tkun bil-kontra. Il-Prim Ministru qal li dan is-servizz għandu jkun ukoll serju u professjonali f'qafas fejn is-servizz pubbliku hija temm biex jimplementa l-politika tal-Gvern tal-ġurnata. Barra minn hekk il-Prim Ministru aċċenna l-fatt li biex titnaqqas il-burokrazija trid tiżdied l-effiċjenza. Iżid jgħid li s-servizz pubbliku għandu jagħti eżempju fuq livell ta' ħaddiem u anki fis-servizz li jagħti. Sostna li hija policy tal-Gvern li ma jagħtix kuntratti bil-prekarjat u għalhekk il-Gvern ma jistax jibqa' jirċievi dawn il-kuntratti. Huwa qal li jixtieq jara aktar nisa jieħdu deċiżjonijiet f'kull saf tal-Gvern u anke ħeġġeġ biex il-ħaddiema jużaw aktar it-teknoloġija b'mod speċjali permezz ta' siti soċjali. Min-naħa tiegħu il-Kap taċ-Ċivil Mario Kutajjar qal li din is-sena se tkun waħda fejn se jittieħdu qatt ta' deċiżjonijiet. Irridu naraw il-mod kif se naħdmu mal-Università għal taħriġ aħjar, irridu naraw kif se naħdmu mal-MCAS, irridu nbidlu anke l-mod kif isiru l-affarijiet biex nippremjaw lil min investa fih innifsu. Din is-sena se tkun is-sena tad-deċiżjonijiet fejn jidħlu anke d-delegazzjoni tal-awtorità.